kif sellimna lill-Omna Marija, hekk issa li ħarġet mill-Knisja biex iddur fit-toroq tagħna bħala Om dejjem tiġborna u tiġborna biex nitolbu. It-talb isomna qalb waħda flimkien, isomna viċin ta' Alla. Għalhekk waqt li nirringrazzjaw lil Alla ta' dak kollu li jagħmel magħna, issa sejrin ninġabru fit-talba tar-Rużarju, qed nistedinkom biex nimxu flimkien wara l-Madonna, kull mixja u kull proċessjoni li tfakkarna fil-mixja ta' ħajjitna lejn is-sema. Għalhekk taħt il-ħarsin tagħha sejrin nduru mat-toroq tal-parroċċa tagħna, nitolbu għat-ħarisna u anke nitolbu għall-grazzi li għandna bżonn. Mod speċjali għall-paċi fid-dinja u għall-paċi bejnietna.
Aħna wkoll, kull wieħed waħda minna għandna storja ta' salvazzjoni magħmula minn ħaġa verament oriġinali. Mhux nidru li xejjaħna minn ġewwa. Qatt nidru għadi nidru li xejjaħna minn ġewwa li xejjaħna f'qasir Quriba lill-Alla u l-bidu tas-storja ta' salvazzjoni għalina u għall-oħrajn. Għal-Marija, l-ikba tagħha. Sirna li t-tismawi t-tqaddis ismek li ġisat naħdem ikun ta' t-prezent f-s-sema t-teflar. Għaddisa, malla, dabalina, d-dimbin, issa fissija ta' Mawtana. Għaddisa, Marija, malla, dabalina, d-dimbin, issa fissija ta' Mawtana men. Nice.